Irlandiż jinsab fil-periklu tal-mewt wara l-intlaqat minn vettura f'Taslima. L-inċident seħħ ħabta ta' 9:09 tas-Sibt filgħodu fi triq ix-xatt ta' Taslima. Il-Pulizija tad-Distrett marru fuq il-post fejn minn investigazzjonijiet preliminari irriżulta li raġel ta' 35 sena residenti ta' Taslima kien intlaqat minn karozza ta' tip Volkswagen misjuqa minn mara ta' 67 sena residenti ta' Taslima. Ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn iżjed tard ġie ċertifikat li jinsab f'kundizzjoni kritika. Fuq il-każ inħatret inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Taljana ta' 23 sena tinsab fil-periklu tal-mewt wara li intlaqtet minn karozza ta' tip Peugeot misjuqa minn raġel ta' 20 sena minn ħaddingli. Il-każ seħħ l-ħabta tal-4:20 minuta tas-Sibt filgħodu fi triq George Borch Olivier f'San Ġiljan. Skont sorsi li kienu fuq il-post tal-inċident, it-tfajla kienet qiegħda taqsam it-triq flimkien ma' sħabha. L-istess sorsi rimarkaw li madwar 20 metru l fuq minn fejn seħħ l-inċident kien hemm traffic lights. Il-mara tieħdet l-isptar Mater Dei għall-kura. Anzjana tieħdet l-isptar Mater Dei wara li intlaqtet minn van fil-Belt Valletta. L-inċident seħħ l-ħabta tad-9 tas-Sibt filgħodu meta van ta' tip Toyota laqat l-anzjana ta' 74 sena fi triq San Nikola. L-inċident seħħ kif allegatament il-mara żelqet minn fuq il-bankina u kawżat hekk il-van misjuq mill-anzjana għadda minn fuq saqajn il-vittma. Fuq il-post issejħet ambulanza fejn ħadet lill-anzjana l-isptar Mater Dei biex tirċievi l-kura neċessarja.